The media, where every individual's voice matters. Mela, Paul, ħansaqsik domanda llum dil-ġimgħa inti kont msemmi fit-Times of Malta dwar il-każ tiegħek li inti huma fejn huma qalu li ġejt imkeċċi mill-Ordni tal-Kavallieri. Dan huwa minnu, u forsi tista' turina xi evidenza kux vera tkeċċejt jew x'kien ix-xogħol involut li kontu tagħmlu jew tlaqtu. Forsi għandek il-ħin biex tispjegana eżatt ġara. Daqshekk. L-ewwel nismel kemm nirringrazzjakom tal-li tajtuni din l-opportunità biex nispjega li l-nifsi mhux għalija biss. Iżda anke għal sħabi, right? Għax ovvjament dina minix waħdin fiha, però ovvjament il-balla waqqawha kollha fuqi intortament. Mela. It-tkeċċija imsemmija mhix ġast tkeċċija, iżda tkeċċija bit-tradiment u high treason. Jiġifieri di meta bniedem jaqra fil-gazzetti u jgħid ta' x'għamel, ittradixxa l-pajjiż. Dana. Asmen saraq il-miljun. Ħada kontra l-liġi tal-lada x'għamel da. Anki il-press release li ħarġu meta taqra kważi tiġi diffikultà jekk tinfaqax titħaq jew tinfaqa tikbi. Waħda minnhom. Però wara dik l-ittra, dik il-press release li bagħtu di hemm storja. U l-istorja jew ħatajda kollha jew tajt xejn għax taqaċċajt. Da kollox beda minn 3 snin ilu. Aħna 3 snin ilu bdejna il-priorat tal-Kavallieri Templari Malta. X'inhuwa priorat? Mela, għal dawk in-nies hemm barra li forsi mhumiex mitħla tal-Kavallieri u kif joperaw, inti jkollok il-Grammastru u l-ordni propja qiegħda f'pajjiż ieħor u il-branch illi jkollhom jew branches illi jkollhom madwar l-Ewropa jew madwar id-dinja jissejjaħ priorat. Sawa il-branch tagħna ta' Malta kien priorat. Bdejna 3 snin ilu u sena wara sena dana meta aħna nagħmlu il-kapitli tagħna, jiġifieri il-kapitlu tagħna li jsir ta' kull sena fejn wieħed jiġi investit bħala kavallier, aħna dejjem tajna is-sem li għandha tieħu l-ordni sawa għax hekk huma ir-regoli. L-ordni tieħu sema u aħna nibqgħu bli baqa'. Issa dana biex tagħmel investitura mhix ċajta. Sawa? Alla volja aħna Templari, jiġifieri bis-salib, aħna ma nistgħux nidħlu ġo knisja, avolja Kattoliċi, għax hawn Malta il-Knisja ġġib l-iskuża illi peress illi l-ordni tas San Sepulkru u l-ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan magħrufa bħala l-iżmom biss huma aċċettati mill-Vatikan, mala l-oħrajn huma imbarazz. L-oħrajn ma jistgħux jidħlu ġo knisja. Dan inkluż l-ordnijiet l-oħra li hawn anke hawn Malta. U di hawn Malta biss qiegħda, għax ġo l-Ewropa ordnijiet bħalna Templari huma milqu kullhom kien ġo kull knisja. Però Malta xi ħaġa speċjali. Aħna speċjali f'kollox, fil-korruzzjoni, fil-fatt li l-poplu tfajnih mal-ġemp. Bħalhom il-knisja li jenna wkoll tafatna mal-ġemp. Mal aħna biex nagħmlu investitura rridu nikru knisja. Irrid nara minn fejn ħanġib saċerdot biex jiċċelebra l-quddiesa. Għax sawa l-ebda saċerdot Malta ma jista' jagħmilha għax għandhom littra pastorali minant l-Arċedijoċesi ta' Malta. Apparti da kollu, ovvjament irridu nixtru l-affarijiet għall kavallieri li jiġu investiti illi aħna nagħtu il-mantell, il-medaljon, ix-xabla, l-ingravata, it-tajpin, set cufflinks
u label badge, iċ-ċertifikat u membership booklet illi huwa forma ta' passaport qisu illi da jintuża biex għal kull attività illi il-kavallieri tagħna jieħdu sem kemm lokalment u kemm barra minn Malta fejn ikunu il-Grammastru tal-post jiffirmalhom u jitfattimbru u bekk jibnu l-istorja tagħhom fiħdan il-priorat. Issa, dika naċċa aħna kif noperaw. Inqalat l-affari f'Novembru tas-sena li għaddiet fejn kenna xi 17 il-persuna sabiex jiġu investiti li 13 minnhom kienu mill-Iżrael. It-turnover tal-flus kien qabeż il-25,000, però meta qtajna l-ispejjeż kollox. U bliħa ħadet l-ordni fl-Italja li is-sem tagħhom bil-membership b'kollox kienu ta' xi 9,300, aħna fil-kaxxa kien għad baqanna xi 2,400 jew 6 xi ħaġa hekk. Li minnhom 735 euro kienu donazzjoni minn għandi, personali minn buti. U 800 u fuqhom kienu dak li fadal minn tas-sena li għaddiet. Mala toddhom flimkien ġew 2,000 jew 4 jew 600. Ġieri, meta tqis da kollu, il-membri bdew jirrabjaw. Għax wara dak ix-xogħol kollu li aħna nkunu għamilna, fil-Priorat ta' Malta mu qed jibqa' xejn. Sewwa. Jien li kieku dawk id-9,000 baqgħu Malta, jien kont naqbad 4,000 minnhom. Naqsamhom 1,000 u 1,000. 1,000 nagħti lil-Puttinu, 1,000 nagħti lid-dar tal-Siġġiewi, 1,000 oħra nagħti l xi orfanat Rofju u 1,000 oħra lil-dar Bjorn. U bekk inkunu għamilna x-xogħol tagħna li suppost nagħmlu wkoll illi nagħtu il-karità. Però ma stajniex. Dik waħda minnhom. Jiena meta għalaqt ir-rendikont finanzjarju fl-10 ta' Jannar, batt ir-rendikont finanzjarju lill-Grammastru u għatlu isma' dan huwa r-rendikont, però ħajkolli ngħidlek illi il-membri mhumiex kuntenti. Il-membri mhumiex kuntenti għax l-ordni qed tieħu l-parti l-kbira tal-flus u aħna mu qed jibqanna kważi xejn. Għalli nitkellmu l-lejla, għatlu rajt. Tkellimna fil-għaxija u qisu għamel kompromess illi jekk aħna nafżaw minn qabel jinqataw wara l-ispejjeż jinqataw 50-50. Ġifieri l-ordni tieħu 50% ta' dak li baqa' u aħna nieħdu 50%. U jiena kont isni aċċettajta. Avolja l-membri l-oħrajn deru xorta li ma ridux. Imma jiena bħala prijur biex inżomm naqra il-kalma u l-paċi għattilhom l-aħwa ejja naraw kif immorru din is-sena issa. Is-sena 2025. Fi frar tlajna konferenza il-Portugal, konferenza tal-Kavallieri Templari. U hemmhekk kien hemm ħafna ordnijiet. U waqt il-ħin tal-ikel wieħed mill-membri tagħna li hu anki it-teżorier dana beda jitkellem ma' prijur ta' priorat ieħor ġewwa l-Portugal. U għallu isma' għallu nista' nistaqsik mistoqsija. Għallu intom bħala proċedura. Fl-aħħar tas-sena meta il-priorat jagħlaq il-kontijiet kollha. Intkom tagħtu xi ħaġa l-ordni jinse? Għallu le. Għallu aħna il-flus li jintamlu jibqgħu fil-priorat biex nużawhom għall-użu tal-priorat u nagħmlu il-karità meħtieġa. Daxen qallu hekk qabżitlu ċ-ċinga. Għalli qed tara għalli.
Mbagħad ovvjament da olla leħnu, inġabru xi 4 prijuri oħra milli kien hemm u kollha l-istess ħaġa qalu. Saħansitra kien hemm Grammastru meta sar jaf illi l-ordni fl-Italja ħadet fuq 9,000 euro f'sena, qallu this is daylight robbery. Qallu xi ġifieri daw ħadu 9,000 u fuqhom. It-teżorir dar fuq qalli Paul, qalli ara x'sejjer tagħmel kif ninżlu lura rridu norganizzaw laqa, qalli anzi il-laqa li kellna għas-27 ta' frar. L-aġenda għandha tkun jekk nibqgħux fl-ordni jew il-priorat jiddistakka minn mal-ordni. Mhux nitilqu minn mal-ordni. Li il-priorat jiddistakka minn mal-ordni u di importanti illi tifhmu hemm barra. Sewwa, għax li kieku nitilqu, imma aħna mhux hekk ridna. Aħna ridna li l-priorat u dak li aħna bnejna bl-isforzi tagħna u by the way bil-flus tiegħi, alright, għax biex inxtaraw l-affarijiet biex isiru l-investituri 3,000 euro jinħriġthom minn ġolbut, jien personali u ħadd iktar. Sewwa? Qalli Paul fis-27 ta' frar nibdlu l-aġenda u nagħmlu nitkellmu fuq daw l-affarijiet. Għatlu, alright. Dana tefa' messaġġ fiċ-chat grupp li għandna fuq il-WhatsApp. U ovvjament dakinhar konna 7 membri minn 9 għax it-tnejn l-oħra kienu morda. U ġew ta' l-ispjegazzjoni tiegħu, jiena tajt tiegħi illi tant ukoll ħadu grazzja magħna il-Portugal li hemm partita ordnijiet li jridu jaħdmu Malta magħna għaliex għax Malta hija l-ċentru tal-istituzzjoni kavallereska. Sewwa, meta semmi il-kavalliriet ta' San Ġwan u jissemmew huma biss u t-Templari ma jissemmewx, fil-verità jekk toqgħod tfittex fil-font kien hemm ċertu żmien anke t-Templari kienu Malta, ma jissemmewx imma kienu Malta. Rajt għax aħna iffokajna fuq l-ordni ta' San Ġwan l-ismhom u dik u l-oħra. Però indirettament, mhux uffiċjalment, indirettament anke t-Templari kienu Malta. U għalhekk naraw ċertu knejjes bis-salib Templar, right, speċjalment il-knejjes iż-żgħar. Il-knejjes iż-żgħar narawhom bis-salib Templar. Dik hija importanti. Jiena wara li fehmthom kollox u li ovvjament Joey il-teżorier xtaq illi nieħdu l-vot, il-voti kienu hekk. Minn 7 persuni, 5 ivvotaw għad-distakk tal-priorat mill-ordni, is-segretarja astenjiet u il-marshal li huwa is-second in command ivvota kontra. Jiena bir-rispett kollu. Il-vot għadda, aħna marbutin mal-liġijiet ta' Malta u ma jinteressanix mill-liġijiet kavallereski u mill-ispiritwalità kavallereska u mir-regolamenti tal-Medjoevu illi l-ordni kienet għadha tħaddan. Jiena marbut anke bl-istatut qiegħataw bil-liġijiet demokratiċi ta' Malta u tal-VO. Għax aħna irreġistrati mal-VO ukoll. U għalhekk kien importanti illi il-priorat jiddistakka, mhux il-membri, għax il-priorat huwa legali, huwa entità legali. Ovvjament, it-tnejn l-oħra, sewwa dak li vvota kontra u li asteniet,
minnu fih marru jiġġakbenaw mal-Grammastru. Is-soltu storja. Dana dejjem ħassib xi tnejn li jippreferu jpaxxu l-barranin milli isostnu il-membri Maltin. Sawwa? U it-tnejn filgħodu ta' tinsiex is-27 ta' frar kien il-ħamis. It-tnejn filgħodu nirċievi ittra ta' sospensjoni mant il-Grammastru li jitna m'għadniex prijur. Jiena l-ewwel ħatta bi kbira, imma fil-verità seta' jibgħat l-ittri kollha li jrid. Għax aħna fis-27 ta' frar ħadna l-vot u l-vot għadda li aħna niddistakkaw minn mal-ordni. Mala fis-27 ta' frar bdiet it-triq tal-indipendenza u l-awtonomija tal-priorat imsejjaħ bħala priorat tal-Kavallieri Templari Malta. Daqshekk, minn hemm bdiet it-triq tagħna u l-Grammastru jista' jgħid li jrid u li jogħġbu. Għax minn dakinhar law ma kellu l-ebda awtorità jagħmel dak li jagħmel. Issa. It-tnejn l-oħra sejħu laqa fil-5 ta' Marzu. Fil-5 iva. Fil-5 ta' Marzu. 5, 6, 7, 8, li kien l-4. Ovvjament, aħna ma morniex għal dik il-laqa. Għaliex? Aħna ġifieri dawk li votaw a favor tad-distakk minn mal-priorat. Għaliex? Għax iż-żewġ membri l-oħra minnu fih bdew jiktbu messaġġi intimidatorji illi jekk titilqu mill-priorat intkom titkeċċew, ċoe jekk tiddistakkaw minn mal-ordni, niskuża ruħi, intom titkeċċew mill-ordni u di kull oħra u skont l-ispirtu kavalleresk ma tistax tagħmilha di. U jien għattilhom l-aħwa. Ma mmorru xejn għal dik il-laqa għax ħanamlu xi siegħa u nofs. Nisimgħu il-lecturing fuq xi ġifieri l-ispiritwalità kavallereska u balla imbarazz tal-Medjoevu li llum fl-era sekolari, era demokratika, fejn il-vot jirbaħ, inut li ħatoqgħod tispjegali dan kollu. Apparti minn hekk dan mhuwiex il-ħobżna ta' kuljum tagħna, dan huwa delizzju, passjoni, sejjaħlu li trid. Aħna qegħdin għal volontarjat, da ma nitħallsux aħna ta' dan ix-xogħol. Sawa, meta jien kont u ħanibqa' norganizza il-kapitli għall-investitura, meta tasal il-ġurnata l-iktar importanti tal-kapitlu fejn jien suppost ingawdi frott ħidmieti, jien mur hemmhekk marit u stressjat, imkisser, bajnejja waħda l-fuq u l-oħra l-isfel, għaliex għax tant inkun jien li ma jkollix il-forza biex ingawdi dik il-ġurnata li hija tant importanti għalina. Sawa, daqshekk ġifieri, u inti taf Melkim, għax inti tafni naħdem meta konna ma' Josie u taf jien ix-xogħol li kont nagħmel volontarjat li qatt ma ġejt irrikonoxxuta għalih. Anzi mhux tal-li hekk, tal-li rridu jwadbuni l-barra mill-partit għax kelli l-każ. Taf inti? Ġifieri inti tafni bħala bniedem kemm naħdem jien. Sa dan it-tant il-membri l-oħra ikkuntattjawni u qalu li Pawl, aħna ma jinteressani x'jgħid il-Grammastru, inti għadek il-mexxej tagħna. Inti għadek dak li tmexxi il-priorat ta' Malta. Aħna la fis-27 ta' frar ivvotajna sabiex nibdew inwittu triq għad-distakk tal-priorat minn mal-ordni, il-Grammastru jgħid li jrid. Jiena mbagħad
Aħna sassa dan it-tant l-erba iltqajna post ieħor, iltqajna fil-garax tat-teżorier Joseph Gaffarena. U hemmhekk iddeċidejna illi fit-8 ta' Marzu li kien is-Sibt norganizzaw laqgħa straordinarja sabiex nieħdu il-vot finali u nibdew it-triq, mhux nibdew inkomplu bit-triq li se twassal għad-distak tal-Priorat mill-Ordni. Ovvjament kien id-dover tiegħi bħala dak li qed immexxi il-grupp issa sejjaħ li trid Prijur. Kap li trid. L-isem, whatever. Ma jinteressanix, imma lili asluni biex inkompli immexxi il-grupp. Il-Priorat. Jiena bat l-invit għal-membri kollha, ovvjament dawk it-tnejn illi ma ċċettawx ma ġewx. U irnexxielhom ukoll jikkonvinċu membru ieħor. All right? U dan nista' ngħidha biċ-ċar sabiex ma jiġix laqqas. Ma jimpurtax dak għażelu, ħajtu għażilgħu, ngħixu f'dinja demokratika fejn kulħadd li jagħmel li jrid. Infatti l-istedina kienet għal 9 persuni u attendew għal laqgħa 6 persuni. Dakinhar ittieħdu żewġ votazzjonijiet. Il-vot finali sabiex il-Priorat jiddistakka ruħu minn mal-Ordni. Right? Da 3 votazzjonijiet ħadna. Fis-27 ta' Frar, is-6 ta' Marzu meta ltqajna aħna fil-garax ta' Joe Gaffarena u s-Sibt it-8 ta' Marzu biex nagħlqu mbagħad il-final. 3 votazzjonijiet, it-tlieta li jiffavorixxu bis-saħħa kollha id-distak tal-Priorat minn mal-Ordni. Ħadna wkoll vot ieħor sabiex jiġi irreviżjonat l-istatut, right? Għaliex għax sa dakinhar l-istatut kien jgħid li aħna affilijati mal-Ordni u part of. Mala dik trid titneħħa totalment. L-istatut inbidel ġi iffirmat mill-membri fondaturi, mill-4 membri fondaturi li kien baqa, għax it-tnej illi marru kontra tagħna kienu membri fondaturi wkoll, imma 4 kontra 2 jirbħu l-4 u bdejna il-triq tagħna. Komplejna. Jiena it-tnej jew it-tlieta lill-Grammastru batlu ittra li hija li kienet id-digriet ta' l-istakkament, id-distakk tal-Priorat minn mal-Ordni. Ovvjament, jiena ktibtlu digriet qiebes, sawa fejn jiena spjegajtlu kollox bil-fatti u spjegajtlu wkoll illi illum fl-era sekolari sawa li jiġu imponuti regoli medjovali u skjavisti li joħonqu il-libertà tal-espressjoni u r-rieda ma jagħmlu l-ebda sens. Ovvjament il-Grammastru da sar tabak, bat li messaġġi jekk naqraħħom lokaw, laqqas kriminal ma jibatom, ta' di impattijilek, ħanibqa' nippersegwitak għal ħajtek kollha, kull fej ħatmur ħassib lili u qatta balla messaġġi intimidatorji bħal daw. Dana ukoll inħaraq għax jiena fil-miliet kont qiegħed għandu ġifieri kont qiegħed reġġo ħdejh u mort niekol xi 4 darbiet 5 għandu u qalli imissek tistħin titħal tiekol id-dar għandi, vergonja tiegħu dal ħafna imbarazz.
Biss jien għatlu xentri tatlu ebat li l-kont u iktar ħraqtu, imma insomma. Ovvjament, kif ħareġ dak id-digriet, l-aħħar digriet tiegħu li ħareġ wara it-8 ta' Marzu, li dan again ma kienx jagħmel l-ebda sens, għax inti ma tistax tkeċċi bniedem illi diġà telaq, trid tkun miġnun. Dana ħareġ digriet ta' high treason u tradiment u dik u l-oħra, għax fejn l-high treason jien. U ovvjament it-tnej l-oħra illi baqgħu mal-ordni jobdu lill-ordni ħarġu il-press release. Jiena issa nasal għal konklużjoni. It-Times li ippubblikat il-press release, jiena mhux sa noħodha kontra t-Times għax ippubblikata. Ippubblikaw il-press release. Jiena noħodha kontra tagħhom għax l-ewwel nies jiena minix ċiċċibeq ma nagħmel xejn, jiena naħdem. Ix-xogħol tiegħi li jinvolvi, attenzjoni kbira għax jiena naħdem il-budgeting tal-proġetti, jiena qed nilgħab bi flus in-nies. Dak il-ħin kont qiegħed meeting fuq proġett ta' 80 miljun, mhux ċajta. Nirċievi t-telefonata minn għand bniedem illi ma nafx, għalli hello jiena Daniel mill-Times of Malta, irċevejna press release li inti tkeċċejt mill-ordni bla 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 bla. Għalli x'inhija r-reazzjoni tiegħek? Għatlu jien kif nistantik reazzjoni hekk lek laqqas biss naf x'fiha il-press release. Għalli għatlu daw irridu niltaqgħu, għalli le għalli di trid toħroġ il-lejla. U jiena mill-ftit dak il-ħin li stajt ngħidlu, qedlu. Imma li qedlu ma jkoprix l-istorja kollha, ma jkoprix dak li verament seħħ. Sawa, issa biex nagħlaq hija di. Mingħajr ma jafu forsi it-Times, sawa? Dawk it-tnej jisservew bit-Times biex jagħmlu l-ħsara lili. It-Times għamlu żball li daħlu il-partit politiku għax il-partit politiku m'għandux jaqsam mal-ħajja privata tiegħi. Sawa? Apparti minn hekk, dawk it-tnejn meta sservew bit-Times biex ħarġu dik il-press release, awtomatikament ġiet affettwata il-familja tiegħi, speċjalment it-tifel li għad għandu 14 u meta mar l-iskola, it-tfal bdew jaqbdu miegħu u jgħidulu li missieru traditur. Ġifieri jiena nagħmel appell lit-Times of Malta li qabel ma joħorġu ċertu press releases, joqogħdu attenti x'joħorġu u minn qabel jaraw x'konsegwenzi ħajkollu dan il-press release. Sawa? Għax kemm kienu pronti joħorġu l-press release għax kienet kontra Paul Salamone, imma meta Paul Salamone jibgħat xi press release it-Times, dak jinsewa għax għandhom xi jagħmlu, għax għandhom ħafna karti, imma Amerikalla meta kienet kontra tiegħi, mill-ewwel ippubblikawha dak il-ħin stess, dakinhar li jirċevewha, ħarġuha. Sewwa? Jiena min irid ikun jaf il-verità. Jien lest illi nkompli issa nikxef il-karti kollha. Ovvjament m'għandix ħin illum. Sewwa, nirringrazzjak Malcolm minn qalbi, nirringrazzja il-PM News illi tani din l-opportunità illi nista' ngħid tiegħi u nerġa' ngħid il-Grammastru jista' joħroġ li jrid. Jista' joħroġ il-karti kollha li jrid. Għax as far as I'm concerned, il-karti u d-digriet illi qed joħroġ kontra tiegħi personali biex jagħmel l-ħsara mad-dinja kollha għax dak id-digriet inferex mad-dinja kollha, mhux ma' Malta biss, jista' jagħmilhom toilet paper. Għax ir-riklam li jagħmilli, jekk nurik il-messaġġi li għandi u kemm ikkuntattjawni ordnijiet minn pajjiżi oħra biex jiġu Malta jaħdmu magħna għax għalihom Malta hija the Sacred Island, għadu waqqas biss jaf. Il-ġimgħa d-dieħla nieżel Grammastru
Franċiż ta' Ordni Franċiża ta' San Ġwan biex jaħdmu magħna. The media, where every individual's voice matters.